Issa li huwa fi stadju avvanzat ix-xogħol ta' restawr fuq iċ-Ċittadella, dan il-post qed ikompli jsir attrazzjoni mill-isbaħ. Tista' tgħid li miswar il-ġewwa illum il-post huwa wieħed mibdul bix-xogħol li għalih diġà ntefqu iktar minn 12 miljun euro jidher evidenti fuq diversi binjiet li jkomplu jollu il-valur storiku ta' dan is-sit. Għal snin twal iċ-Ċittadella kienet spiċċat b'toroq imkissra, art perikoluża, bini nieżel u ħaxix ħireġ minn kull imkien. Iżda llum żjara fil-post turi kif iċ-Ċittadella reġanda l-karattru ta' belt fortifikata u mhux ta' fdalijiet mitluqa. Fdalijiet li qegħdin hemm biex jitkawdew tant li bħala parti integrali mill-proġett tal-Gvern kien hemm żieda ta' aċċessibilità bit-twaħħil ta' stairlifts f'diversi partijiet. Fl-istess ħin saret ir-riġenerazzjoni tal-fost fi ġnien għall-familja, xi ħaġa li ta' tużu mill-ġdid li taraġġ mibni fil-ħitan tas-swar. B'hekk mill-inħawi tas-sur in-nies tista' litteralment tasal fil-qalba taċ-Ċittadella minn ġol foss bla xkliet ta' traffiku u b'mod ħafna aktar faċli. Il-Perit Teddy Busuttil spjega kif fil-waqt li l-pubbliku jista' jgawdi x-xogħol li sar mis-swar il-ġewwa għad hemm xi xogħol xi jsir fuq in-naħa ta' barra tas-swar. Il-proġett taċ-Ċittadella issa wasalna fl-aħħar fażi. Il-proġett kien jikkonsisti f'diversi items li kienu ir-restawr tal-faċċati, ir-restawr tar-ruwins, għamilna s-sistema tal-infrastructures kollha ġdida, il-pjazza tajnija dera oħra, għamilna l-uplifting tal-ditch u hemm il-visitor center ukoll. Waqt ix-xogħlijiet fuq il-proġett saru wkoll sejbiet arkeoloġiċi. Sejbiet li flimkien mal-impenn tal-Gvern li jieħu l-aħjar minn dan il-proġett waslu biex kien mibdul totalment kif spjega l-Ministru għal-Għawdex Anton Refalo. Huwa proġett kbir, proġett li aħna bħala Ministeru ta' Għawdex riġna mhux inqas minn 22 tender fejn l-amministrazzjoni l-oħra kienet ħarġet tender waħda biss. Huwa proġett tista' tgħid illi meta din l-amministrazzjoni ħadet il-gvern fidejja bdilneħ kompletament, żidneħ kważi 100% anki maħabba s-sejbiet illi għamilna fiċ-Ċittadella u naħseb dan il-proġett apparti l-aspett storiku tiegħu huwa proġett illi ser jagħti valur miżjud lill-Gżira Awċija. Ix-xogħol li sar fuq iċ-Ċittadella għandu jgħin biex jibda l-proċess tan-nominazzjoni taċ-Ċittadella għall-lista ta' Wirt Dinji tal-UNESCO.